Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ultimate Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK. Karl, wasanna. U għanna guest tal-ġen ġisti ħbib gbar tana oħra. Jiena Nadine, għal ma jaf. Guys like Għal ma crazy. jafx Nadine nafa sew, Kem tafa? Nafa sew. Aħnina nafu għal Nadine. Sten, Ħafna nafu għal Nadine. kena ħafna konverzazzjonijiet. Kinti ħana ħikol fuq il-mobile mux bil-fors kien ħafna konversazzjoniet. Le, skont immur naqta xari u namel xari għandu. Dimma konċ nafa jien. U jienu Nadine, Fis minn Ġizel tajna ħna. Mela. Konna nibdew konna tfal. U jienu Nadine għanna ħafna affarijiet in common. Fil-fat naħseb intom Vera, introduċejtu vera. ili meta kont tifel. Xiex? Ekki. Aħna introduċejni l-Nadine. Meta dak kien għandu tifel, id-dan fuq tifel aħna. Kemm kellek? Le, meta kont tifel, 15 sena u għek, għaskontu tafuni. Kont fil-kata ta' Ġorġ, kont tifel. Eżatt. U mill-ewwel kienet. Ej, ġbitni mal-lew. Vera. Jienu Nadine għadna simili ju, li nħobbu mizar minna, għal-kem jien nistat nesperimenta ma Vera, ma. Nħobbu mżar minna. Gejl, għatmet inħobbu mizar, Just imma you do it. dejjem insert. Jien naħseb xi kollok it-tifla da ġo dik it-tifla l-ner. U aħna snej għanna Dik għandha L-inner child. Għandek ħafna nerċaj. Anka jina. L-inner child attiv ħafna tijaj. L-eċitament u għek ġifiri da. Inti iner ħajina għandek. Inner ħajjina. Iner ħajina. Ledik outera li. Ma l-sib karkas lying on the savannah. Ja, bessax titħaqlu, please, thank you. Wej, daħħajn sewa jħan itħaj, da daħħani. Vera, minnek it-nejna fu nisfnu vera. Mela hi. Vera, dik vera. Vera. Fil-flek taf tisfen. Inti ma nafx ma. Ġiri zafnitlek. Ejja, ma. U għadna laqqas bdejna bil-karti. Għadna għad niftu, u għadna laqqas bdejna Issa bil-karti. kellna nafu il-lapel. Mela jena l-lapes jini nafu minn du kien tifel. Men jena nafu tifel da. U meta najt tifel ġifiri. Naħseb meta l-tqajt ma'kom 16, 17. ħaġek, John kien ġibni ħdej. Marija Sabiħa kemm kellek? L-istess, L-istess, u dak 17, iż-żmien. 17 kellek Marija Sabiħa. Amazing, 18. Amazing performance for Mela. 17-year-old. Għalek għednajlek u għalek u kittib vera nammiraħ, rajt il-xol tijaw, men rajtu sew il-xol tijaw, għaxan kħedna. Għax kittib inti u kol. Ija, u napprezzak ħafna. Aħseb wara jien. Napprezzak ħafna. Brilliant writer. Ek kont għannajdel għal-biraħ, kull ħaġa li għad segwejtin fuq il-television Malti, ġifiri u naqta kollox. Kollox kelkom xtaqsbu b'xi mod jew Vera, intom. bdejna ngħidu. L-ewwel darba li rajt lilek kont qed ngħidha għall-biraħ fuq Anġli. Bdejna nsemmukom il-bira. Isma' jiena għalija tajt performance ta' dak il-karattru ħażin tal-Ginger Wicks. Għaxxara. Qed ngħidlek kont beżżanja kont tifel. Toqgħod tonfu, Le, ma vera. Claude irridek f'ħajti. Kantalek, Claude. Usmani, meta nara l-atturi l-oħra Maltin, ta' dak il-karattru perikolus, bro. Għadna għost. Ħrixta di. Carlos meta ma jkunx absenti jitħadna Issibek fil-ħol. Tifxlu, Claude. Jiena da tifel rajt il-xol tijaw smajt u rajt il-performance. Kemm ħallastu Carlos? Wow, ma ħallastux. Jina u Claude jaf li nirrispetta ħafna dejjem il-darbat li kun naf rispetta ħafna. Thank you tal-li ġejt. Plus, he's an awesome guy. Yeah. He's an awesome guy, and so I think he should be here. U għabba mara. U għabba mara, man. Pedigree, Well done. U ġiet ġifiri kelli nagħmel l-affarijiet sew. Ġifiri kif taqbad tejta. Mhux easy li dan. Nadine taqbad il-koxxa minn taħt il-rida. Ma kienitx ġifiri. Tafasili. Nadine, hands on the table, hands on the table. Għala ġara. Jekk taħsbu. Nadine, da jismu, nikx full karti, mux nattu li full-koxxa. Għatitlarek il-fawra. Għati l-alfawra. Pjaċire. Tellajt tkabbart jiena biex abbejt. Għadna ma bdejniex u ġaqed il-ħazin. This is awesome. Flima saħla. Taħt tellajt pari, ma parxiex. Le, mux par, ġifiri. Trenjajt. Kelli. Le, ovvju, mux You had to become a man, mux għax mother. it-tort taħħa kienet. You had to become a man. Daqse u malajr, ġifiri. Ġifiri, jek kont qiegħed għal madof tifel sawek il-namel kull jum. I have to. Yeah, I know what you mean. I have to deliver. Ejja, jek kontri. Imma jien għandi kurzita kif ġrat.
Kif ġrat. Tipo, int bdejt tiffansja, min induna l-ewwel jem. Għax intom kontu taħdmu flimkien, kontu ġat tikkreaw flimkien. Mela. 12 sena. U inti minn dem ħin jogħġbok jew le? Le, jina qas idea ma kelli qatt ma ħares lejhek. Le, un Qatt ma ħares Ifimni, Inti minn dejjem ħares lejhek. Jiena qatt ma Għalux stajt. għal iqal meta rak inti ferra u naħseb. Le, oġbitni, Mux ħares li għajek, għax nimmaġra tajt din possibli. Eżatt. Ma diħat ħares li Eżatt, dik il-ħagġa dik żgur għaddit li minna. Imma baċċin meta konna ħbieb, ma konċ nħares li b'dak il-mod għax l-istess ħaġa li għattajtik kif jiena il-tajt maħħatat minn 18 sena, diġa kella taf kif xannejlek. U kelli status U insal differenti. l-età imma kienet mara tider mara qoddimi. Jiena U kien għadu vera żgħir, eżatt. Jiena kont jew ma tent inġib naqlak ir-rispett fix-xena taf kif. Imma jiena meta Qabel maturi, qabel ma joħorġu l-qrun, l-ewwel joħroġ L-ewwel irid nimmatura sa fi imma ma kellix idea. Umbat, ġara. Ma kellix idea li mbagħad x'inhem xi wasalt biex ħrixt magħha xorta kienet tfadal li ħafna hekk. Imma kif wasal dik l-interess? Kif wasalt? Tipo, bdejt induna, jiena ħadd ċans jew bdejt induna, ħadd ċans u ħadd fuck it. dik għamilta. Imma mill-bidunet. Mill-bidunet l-ewwel jien John laqani magħha wkoll biex tgħid. John għal hekk dejjem jidħol xi John is a force of nature. John hija by the way. U laqana insomma għandu Yeah. fej kien jgħix ta' slima insomma dak il-flet u l-tqajt magħha l-ewwel diska Okay. u mbagħad x'innek fil-fiżika għax intom rajta qoddimi ta' 15 sena meta kontu tagħmlu dak mill-garax u hekk tiftakru. Rajtu on TV. Fuq television. Mela. U kien hawn din ħaġa li di għandha dal-karattru vera outgoing li differenti minn kulħadd. Ma jiena mbagħad ngħid ma di vera hekk minn. Taf kif, għax minn fuq il-television tgħid da kollox trid taf kif. Ma baċċi tiltaqa' magħha eżatt l-istess ħaġa minn kif tara fuq She is very real. You are a very real human being. U dejjem jekk ikollni niddiskrivik, you are a real. Imma ma wasalniex għalija, qed inkun naf x'ġara mort saqsejta bista x'għamel. Mela, u mbagħad fast forward wara dak iż-żmien kollu mit-2000 isu tqajna 2012, aħna tqajna fit-2012. Fast forward 2020. Mela intom tafu għal-final tal-Got Talent ċamilt meta tlajtolhom il-ħara kollha. Ma imma ġal pressure li jkollok taf se tagħmel ġurnata qabel. Li ma jistax. Qudiem Malta kollha. Taf li taqlalhom u inti biss taf. Dik ta' Sara Zerafa u hekk. U mbagħad iddeċidejt ġurnata qabel miġnun ta' iddeċidejt qed tara. Qiegħda single man. Jien qiegħed single. L-univers. Qiegħed jgħidli men. Qed tifhmu għaliex rittu jiġi. L-univers. Għax deħli l-univers. L-univers kur qed jagħmel xi alignment hawnhekk. U x'għamilt battu ċempilti? Ġurnata ikat miegħi fuq il-palk. Żgur. Ġurnata qabel qed nagħmlu rehearsal l-MFCC. L-MFCC qed nagħmlu rehearsal minna l-aħħar rehearsal jiena diġà rasi mimlija xħejt il-pajjiż fuq dak li ħanamel l-għada. U dak il-ħin qiegħda quddiem qegħdin ma' sħabna u hekk u l-istess ħaġa l-univers. Alright, ma ħad tfali l-nifsi taħt iktar pressure issa. Tlaqna bil-karozza tiegħi insomma lura lejla MFCC għamilta tattikament biex nħalli l-karozza ta' ħemmek u jiena u bdejt nara titħaq, bdejt nara qed niflertja, qed fl-aħħar qed niflertja, isma'w di. Qed niflertja u fl-aħħar qed tirrispondi naqra. Fl-aħħar jew ma nafx insomma xi l-univers. U insomma mort fil-parking area tal-MFCC u konna din insomma xajta u fuck it. U bista, bum. Dak il-ħin uħsatta, U dak il-ħin. Uħsatta. Kefan innaħalu. Għaxi ma tamilx. Ma titfaħħilekx. U irrid fim ċennejlek ma tamillekx. She's not gonna help you, ma tamillekx. Ma tamillekx. Umbat, imma Sten, għal-ismanna din u bat very difficult. Umbat. Well done, brother. Meta ġifu. Fim ċennejlek. Le, li ċefani Ħassej. completely. Għax ma konċ lesta jien. Ma konċ lesta? Ma konċ lesta, kont għadni kemm spiċċajt relazzjoni ta' xarej.
Ġifieri u realizzajt li qisni Rrid tkun single. ma nistax inkun ma xi ħadd tal-issa. U lilu kont ngħidu x'għandna konna ħabieb. Allura lili tefani naħa l-oħra. Ma bittu lura jew le bħal miftuħ. Miftuħ tajjeb. Miftuħ ġeneralment importanti. Miftuħ problema. Għandi dil-ħatta batuna melek, għaxin kalla ma tasal-qat. Ma kompliċ miegħek. Mbagħad Dak il-ħin mela mitt inti minn ġewwa. Ejja, mort id-dar issa nafli. Jiena qiegħed diet ilha fuq il-palk miegħi. Ma bisitekx lura. Fintom tlajtu fuq il-palk u dil-kiss ma ġitx ma ħadmitx sew. Issa nerġa' nirriwajn tal-video wara x'kemm għandi gazzien fil-verità. Jekk iżżomm dik ġo moħħok ukoll. Qed tifhem x'qed ngħidlek. Għandek il-gad. Mela Malta, guys, illum għandna kif samrejna. Missil maħajk inti għax virkot jidajk. Nafi, għalli diġa. Imma taf kif jien. Għax Carlos qed iħossu jira l-oskot jabbat il-majk. Istremma mbagħad kif żviluppat biex tiċċajtu. Mbagħad laqgħa mhux laqgħa dakinhar stess. Ma mbagħad serħet li rasi għax dakinhar stess, u mbagħad spiċċajna ġo dressing room x'intelqu naqal oħrajn u hekk bdejna nitkellmu. U mbagħad isa all right, isa mbagħad marret naħseb fuq għad-dar. Hekk ġara. Jew le. Fis-sens, xorta kont in xokk, ma nistax ngħid li x-xokk telaq. Qed issa naraw, qed issa nimxu pass pass, għax hu li beda jgħidli qabel il-bewsa. Iftakar bdejt tgħidli qed nara potenzjal. Mhux hekk. Nixtieq nagħti ċans u jiena bdejt ngħidlek li tipo Għaddi minix lesta. Mhux qabel il-bewsa, ma dik. Mela, konna qegħdin nitkellmu naħseb fuq hekk ta' iva. Ma ħsibx le ma ħsibx. Tħossad l-enerġija. Le ma ħsibx li bdejt tgħidli li m'intix lesta u konna qegħdin vibe differenti ta'. Kellimtek naħseb fuq il-previous relationship naħseb. Ejja, u għetlek. Ma tantx ta' każ għaliex. Mhux li dejqet il-previous. Imma bad Omnalla, guys. kelkom il-bewsa tajba. Qal it's now or never. Kelkom il-bewsa tajba man bad. Tħobba. Ejja. Mhux qegħdin. Kemm ilkom? Sekonda, kemm ilkom flimkien 3 snin. Allura, well done. Ir-ringrazzja. Oqgħod kwi, għajdu thank you, ringrazzja. Dik il-bewsa bid-tala. 12 sena. 12 sena. Tal-ġen. Issa, ħanni fusti. Mela, għana għedni fuq il-mela. Da vera nupi da drink, imma ħajkolkom tiħduħħa. Għax, dan id-drink jgħataw biex namlu toast. U ngħidu li ħanajdu l-verità. Ġabdejna, u għankomplu. Imissa I swear to say the truth, nothing but the Mela, ħanamel truth. bħalek lapis jena s-sama. Ejja, mela, wahdek, dikaw. Ftiri. Tafu x'għattam. Mela, 100%. Mhux billi ħanitkesħu. Zom, ha, tiftit. Jien li nagħmel just mill-ewwel. Insomma, mela nissa. Alright. Ejja. Cheers, guys. Għanek ħanajdu l-verità, il-verità kollha l-verità biss. Grazzi tal-li ġejtu. Cheers. Tarġen. Oh, God. Mela, Carlos ġejna lura mis-sigla. Edin lura ta' Mela inti bada d-deċidi inti titħol lura. Ejja, mela, ħanħawat. ħajqasmilkom il-karti, ħajkonna 5 karti kull wieħed. Ibda qasam Carlos. Inti bda spiega. Issa, fuq kull karta mistoqsija. Alright. Li inti tista' tagħmilha min trid madwar il-mejda, ġifieri tista' tażel mistoqsija dak il-5 tagħmilha lili lil Carlos jew l-Lapis. Issa, jekk inti tasal xi mistoqsija għandek li ma tix twieġeb, għandek iċ-ċans tieħu il-karta sewda. Li jar. Le, jaf tiġik vera favorik jew taf tiġi kontri. Jiena nieħu Jekk għena nistaqsik xi ħaġa ma tix twieġeb. Tuħu l-karta sewda u tara titlob. Sabaw actually intom inventajtuhom. Mela. Daw il-questions kollha ħana inventajtuhom. Illum ħajibda Carlos. Jien ħanibda. Le, ma nistax nibda xina ħawat. Inti bda. All right. Ma ħanibda jena. Ħanibda jien. Yeah, go. Ħansaqsi lil Carlos. Inti, this is treachery. Treachery! No! Carlos, għatti konsidrajt li ta' Sampatilek jien għandu għatti konsidrajt li ta' għamel OnlyFans. OnlyFans xinu, għet neċajt.
Le, onestament, I'm too far away Għat, from that reality. Sekonda, OnlyFans. Għalek, għalkon sanaj, għax OnlyFans moħħok imur mill-ewel Eżatt, ma naħseb hemm affarijiet. Hemm affarijiet, hemm OnlyFans tista' tagħmlu biex hekk id-dawar lira jekk tuża moħħok. Issa li għatli jekk Per eżempju, għallimna Claude. Għallimna Claude. Tista' tagħmel l-online business anke l-mużika tista' tpoġġi fuq l-OnlyFans, għax da jisu Patreon. Tifhem x'għan jifer in-nies iħallsu il-fi biex inti il-kontenut m'hemmx għalfejn bżonn ikun kontenut għal dax ħalfama ta' dal-kontenut. Tifhem ħalfama ta' dal-kontenut. Jekk tista' inti jkollok dal-programm, fehmx OnlyFans. Imma irridu jħallsu biex inti jixtru l-kont. Ġifieri isek qed tgħid pay-per-view channel. Eżatt. Imma hu ħalfama l-ħażina sfortunatament dal-Ostra. Ħażina. Tanti. Tara ħażina. Le, mhux ħażina. Għal min ikreħ tajjeb. Le, ma tarax ħaġa ħażina xa tkun fuq OnlyFans. Le, ma skont imma minħabba l-fama. Imma l-fama tillimitaħ. Għax għandu dik Għax inti jekk taf li l-klijentela tfittex dawk l-affarijiet. Jien mhux ħammur Imma domanda tiegħi jekk tfajla tiddeċiedi li tagħmel OnlyFans. Taf kif dak il-mod, jew ġuvni. Ġuvni. Taħseb li hija problematika? Inti x'taħseb nani? Iktar milli problematika, iktar nara bħala l-istil ta' ħajja li l-individwa tixtieq tgħix. Li jiena personali far away ma narajx xi ħaġa spiritwali. Għax inti persuna spiritwali ħafna, ma narajx assolutament xi ħaġa spiritwali. Jan nemmen l-bniedem għandu jara l-konsegwenzi tal-affarijiet kollha li jagħmel jekk jaf għal xi xdieħel u għal xi xerid jagħmel għal ħaġa jaf x'ħajjiġri wara. Mhux neċessarjament ikunu jafu x'ħajjiġri. Mhux dejjem ikunu jafu. Ħanelek jekk huma ma jkollhomx ċertu growth, ġifieri, speċjalment ikunu għadhom żgħar għax inti dik iċ-challenge. Taf porn star Mia Khalifa. Le. Tafu għal-porn star. Le, ma nafix. Wiz Khalifa nafajn. Sabiħa Sabeħ. She's Lebanese. U marufa. Le, taf int Claude. Mhux qed tiġi ġo. Vera, hija tfajla apparti ċajt. She's a I beautiful girl. Lebanese. Beautiful. Naf it sounds crazy. U hi marufa x'kien għamlet il-porn bil-hijab. Ostra. So kella ħafna ħesil wara li għamletu. Imma llum il-ġurnata jiddispjaċija ħafna li mhux tal-ħiġab biss, anka porn in general, she's out of the industry u tajt li ta' dik l-età ma kienx taf għal xi ġdieħla. So kemm għalhekk u dik il-20s, ma tkunx taf għal xi ġdieħel kif tista' tidħol għal. Ma kienx taf il-konsegwenzi kif qed tajtna din. Meta inti għandek età daqshekk żgħira. Inti għandek għażla min jaf forsi x'background għandha di. Min jaf jekk forsi she's after money. Does she understand the incredible reach of so did she at 20 like where is she from? What are her values? X'almu għadi ġiet minn villaġġ, ġiet minn city, you can't tell. Per eżempju l-Ġermaniżi they're very open about it, sex workers, and there are quite a few countries in Europe where sex working is like as normal as anything, they don't judge you. Imma mbagħad hemm pajjiżi bħal Malta waħed minnhom. Okay, sa ninfetħu ma xorta hemm ċerta stigma nafu għadi. You can never. U x'reliġjon għax inti qed tgħid li. Hi kienet Musulmana. Ma nafx. Terġa' ġifieri di għamlet dal-affarijiet u ma tafx x'inhuma I mean. Di mhux she's risking ridicule. She's risking għalhekk għax u bildi. It's ugly, it's scary. Every culture has its norms, every culture has its values. Who can you judge, can you not judge? It's a big question. Għax għaw Malta r-reliġjon ħadnija estremament mill-bidu aħseb wara. Aw, jiena darba ħanna l-istorja mbagħad Nadin titar minn se staqsi xiex minn dawk li għandek fidejk, okej? Ġibir daħares. Meta bdejt Xara Bank l-ewwel 3 xhur niftakar, konna minn esperiment biex naraw kemm jieqfu karozzi l-gżira. Hija niftakar din l-istorja. Telet il-koffi meċi ta' truħa l-koffi meċi ma li tipo kelli nkun prostituta u biex naraw kemm hemm bżonn għal dil ħaġa, kemm fil-fatt hemm konkurrenza. Konna jien oħra u niftakar f'temp ta' kwarta nofsija ġifieri ħafna karozzi. Ħafna. U aħna konna ovvjament konna qed inġibu l-leja xi konna nitolbu prezzoli. Ħalli li fl-aħħar kien għalilna iva,
u għadnilu fil-kassa jieġborna si oħra. Pero I was... Jitħollom, dak ġurnalizmu. Le, jiena l-ewwel 3 xhur bżajt, ġifieri nibda u ġo qedemmek, ġifieri. Ġiex affarijiet li vera impressjonawni. Wan kont qed nibża imma mbagħad quddiem isibt nies vera vulnerabbli. Ġifieri daw li waqfu bil-karozza. Ħafna minnhom b'sens ta' mistħija jieqfu, ġifieri mhux ma kienux I thought I was gonna find people that are more aggressive, but it was very kif tajt? Ġeneralment tkun iktar milli iktar problemi ta' jkun need ikun probabbli need u ma need naqxejn. Ekku, bil-fors. Tal-irġiel ħafna drabi ma naf. It's a need u dak li jkun ma jafx The second thing is meta mort l darat il-lajs kem stajt namel flus. Sibta, Mela. Għattina stajt naħdem dakinhar biss u ma naħdimx għal Imma you have to see what kind of compromise you have to make. Le, mux ovvja. U the dangerous situation you put yourself in, u l-konsegwenza u l-uġi. Biz, meta inti tmur ma' ġaħat, l-Lora, l-spiritu tiegħu jibqa' miegħek 7 snin, mhux l-spiritu. Kif ħaqba nispjega? Għax fl-axħar mill-axħar il-seks huwa powerful. Mux imbilli dil-ħagġa ta' li ħatmur ma' xaħat darba u dikija li jena xaħġa vera ġifiri ta' escapism u daw l-affarijiet ġifiri. The actual act. Għandek 7 snin. Tikrea bniedem dil-ħagġa, ġifiri. You are sharing directly. We can't underestimate it. Mux jekku. Ġifiri stenna, ġdi vera interessanti. But I think, yes, and I like that, but I think it depends u koll. The state of life you're in. Ġifiri, if you're maluq ħafna u mitlu fuq, for you a sex act becomes nothing. Or rather, it's fun, and I'm not... But if you are open to love and emotion and real feelings, then a sex sex with a woman you love is a prayer. Dik. You look into her eyes and you are praying. Very powerful. U grazzi ta' dan id-don. If you love the woman. Dik ċertu power. It is sacred. Kif qed titkellem għalija, eżatt. Le, mawx jisbaħ minn li. Għalek jenek huwa kważi present li ġejna ragalati bih li nistgħu actually għalhekk għalija jiena ma tistax just ittieħ. U you give it away ek. U anka l-persuna li tkun għamilta miegħu tittara x'tip ta' persuna hu. Għax jekk ikun persuna li ma jħux ħsib tiegħu nnifsu anka xiekol u daw tip ta' affarijiet, ġifieri qegħdin issa jiena mwed ngħid kontra xejn, tista' tagħmel li trid. Jiena mhijiex ħaġa li jiena ħanqod ngħid in-nies jagħmlu. Jekk inti tagħmel li trid, tagħmel li trid, imma dawk huma affarijiet Imminti one night stand ma tagħmelix. One night issa l-ostranti. Lex, kif qed titkellem? Illum il-ġurnata le ta'. Illum il-ġurnata ma naħsibx mhux ma naħsibx ma nagħmilx le. Meta jekk ġieli kellek jew whatever tipo li ma kienx xi ħaġa li inti ħassejt kif tajda. Pereżempju ġieli tlaqt minn xi ħaġa tistraddi nixtieq li ma għamiltix. Li ħassejtek għan fulfilled. Ejwa, mux għan fulfilled. Jow regret. Emptiness. Ija, xil-ħagġa li at the end of the day, ħagġa vera b'saħħitha fl-axar mill-axar. U jina minn ħafna anka l-enerġija u l-ħajja kif timxi, ġifiri. Eżempju, jekk jiena mort ma' persuna u tnej għanna tnej konsens ta' xulxin, ġifiri, u nafu x'qegħdin nagħmlu and then we go separate ways. Imma u min, per eżempju, ikun irid ikompli. U inti f'moħħok taf li inti u tlaqt li ġifieri ħafna ħessin. Qed tifhem. It takes responsibility. No, yes. You have I still say it depends fejqija. Tax inti mela jiena għaddejt minn ħafna affarijiet. Tirrepetix ma kar. Meta kont mitluf mweġġa mkisser u mfarra kamilt ċuċati. Meta kont matur u f'posti. I treated the situation completely Nadine. Go, Nadine. Il-min ħassaqsi Dictator. Għax bil-forsi. Fuq l-ewwel waħda ġverejtin inna ħafna qed ħarsina blikra. Tlaqna, komplejna. Nadine, suppost preparajta, Mela, nsaqsi l-Klod.
Għallin kompli nsir nafek. Għandek sigrit li għatmet il-ħat. Oh my god, this is so loaded. Oh my god. Għanżommu, I am supporting you. Għandek fajla ħaxixa. Jista jkun irrit nkun naf kollox jiena. Għandek sigrit, ma da jista jkun kull sigrit. Bro, ma nistax nejnek. Nħobbok. Ma nistax nejnek. You're on your own in this one, brother. Għandi sigrit, mux lilek ma naħsibx li mux għad jġuni f'moħħi affarijiet li meċ, ta' Majna nemmen li kulħadd ikollu, per eżempju. sigrit li qatt met il-ħadd. Ġeneralment ma tkunx proud bih, per eżempju. Kif ħaġa li għamilt jina din ma taf, xuri. Di tajba di question, Kulħadd ikollu. Qed nipprova verament naħseb, ma l-ewwel dik ma ġini xejn. Ħsieb li għandek ġo moħħok, jew li ġiri kellek, li qatt maqsamtu. Kulħadd ikollu Abigail. Jiena ma nemmen qatt li m'għandekx. Kulħadd ikollu. U ġeneralment ikun segret li m'intix proud of. Of course. Li laqqas tiflaħ tgħidu. Your shadow. Jista' jkun anka jista' jkun anka ħsieb li għaddielek u tgħid Mela jien naħseb li l-ħaġa li kelli meta kont iżgħar. Ma tiġ tajt is-sigriet, attenġi tajt. Le, mela tittajdu. Le, jiena jista' jgħid iva jew le. Il-mod ta' kif kont inħares pereżempju qabel lej min influenzi li kienu kolli anke mir-rap u minn dawn l-affarijiet. Kont ħafna iktar, mux materialist, imma mux nara bħal oġġett. Success, material success. Le, mara, taj fuq mara. Per eżempju, fejtlu fuq il-nisa, per eżempju, kwarsa kont ġej mid-dinja tar-rap u kon nisma' ħafna affarijiet, kon influenza ruħi. Dik waħda mill-affarijiet, ġifieri, dik żgur. Anke l-mod ta' kif kont nitkellem dwar nisa, anke kif kont. U man bad by time. Kif kont titkellem dwar nisa? U kif jitkellmu l-irġiel. U inti kont tisma' Eminem kellu rabja lejn nisa. Eżatt. Allura kont influenza tanka minn Eminem. Eżatt, imma bad by time dejt ngħid bdejt anka tfajlit stess għenuni fil-verità. Għax meta bdejt nittaqa' ma' tfajlit u nitkellem magħhom u jiena saħut il-bniet terġgħu tgħid. Imma mbagħad bdejt nittaqa' ma' tfajlit u bdejt nittaqa' magħhom u nanalizzhom u nara kif imorru l-affarijiet, bdejt nbidel in terms ta' bdejt nrabbi anke aktar kuxjenza, nidħol aktar fl-ispiritwalità tagħha wkoll. Jien għandi sigriet u kont għadni naħseb kelli kont għadni tifel żgħir, xi 10, 11. Li hu? Tajt mux ħanajdlek. Mistoqsija li hija kienet. Sigrit li għatmat il-ħat. Konna ġejna f-situazzjoni, konna tfal, konna ignoranti u boloħ u ċwieċ. U għamilna xi ħaġa li we shouldn't have done. And I regret it to this day. Kulħadd. Because I was a part of it. Ok, Claude. Mistoqsija. Lila kan sażi. Lili. X'taħseb fuq meta jkun hemm differenza kbira fl-età f'relazzjoni? Titfaħħal kart. U ma ħawattomx, Carlos, inti, dom l-episodi li għadda. Kemm jien ignorant. Tfajtom fil-qi, ħorġajt ħawattom. Erġa' repetija naqra l-mistoqsija. X'taħseb fuq meta jkun hemm differenza kbira fl-età f'relazzjoni? Imma nistajt xi ħaġa dan l-univers batilek. Vera minn tant mistoqsijiet din. Eżatt, dina perfetta. Tipo Nadin, x'taħseb inti? Jiena. Jienu Nadin it-nej. Jiena ħanejdek mill-esperjenzi. Aħna b'daqqardu. Le, mill-esperjenzi. Fajta fuq Nadin. Inti l-mistaqsejt. Lila, l-Abigail. Ma miskinek ħasset li Jiena nejna. Il-kelma miskina ma Abigail Malija ma teżistix. Isek tħalt f'kaġġa tal-jun u tajtu subajk biex jilaqulek. Forget it. Idejk forsi għandha bżonn naqra jun. She has to answer. Jiena naħseb li jista' jkollok esperjenzi vera sbieħ ma' nies li huma ħafna kbar u ħafna żgħar. Ma naħsibx li hemm like fl-ħar mill-aħħar two souls are meeting. Ovvjament, mbagħad meta tiġi għal relazzjoni. I mean, ifhem, pereżempju, jien għamilt 10 snin ma' xi ħadd li huwa 13 sena iżgħar minni, però f'dik ir-relazzjoni nħoss li kont it-tifla u kien iktar matur minni. Ġifieri ġifieri age is not always maturity. Ġifieri għalkemm mbagħad l-esperjenza tgħallem, f'ċertu affarijiet li inti tkun għaddejt minn ċertu esperjenzi li jkollok ċertu maturità emottiva, like meta ċert tkun iżgħar minnek mhux dejjem ikollu dik l-esperjenza ta' kif tiddilja b'ċertu affarijiet, tal-emozzjonijiet tiegħu stess. Iktar milli hekk jiena llum il-ġurnata ngħid hawn nuqqas ta' knowledge kbir
when it comes to mela raġel isir jaf mara u mara isir jaf kif jiffunzjona raġel. Ġri jista' jkollu 20 sena, jekk raġel jiddeċiedi li jgħid jiena ħansir naf mara from A to Z nkun naf li mara tiffunzjona bl-emozzjoni u jidħol in depth fiha, jiena ngħidlek ikun jaf. Kun kapaċi. Il-problema li nsaqfu wiċċna li ma jkunx willing li jsir jafa mara. Għax jekk jiddeċiedi, all you need is to decide. Jekk jiddeċiedi li jsir jaf mara, iva, he can do it. Meta tajt sekonda, meta tajt isir jaf mara. Isir jaf mara. Tistudja moħ mara, kif tiffunzjona mara. L-emozzjoni tagħha. Tiffunzjona għax mara. L-istess ħaġa goes both ways. Hemm differenza. Għalhekk qed ngħidha both ways. Hekk xettila jiena, fil-fatt qedtilha, jekk mara tiddeċidi dik is-secret, ġifieri naqbel miegħek u ma naqbilx, mhux l-età. Kemm int willing li ssir taf il-mara r-raġel u r-raġel il-mara biex tkun tista' taħseb tista' taħdem. Ovvja. Jgħid tkun anka differenza kbira ħafna fl-età. Kollox hekk, f'kollox. Inti jiddependi kemm inti intuit il-ħaġa. Jista' jkun ix-xogħol, jista' jkun il-parents. Jekk inti tagħmel riċerka u tidħol. Every story has its own story. Tidħol every. Macron li għandu mara ħafna kbar minnu. Macron. Ta' Franza? Jien nafx għandu Macron. Mux dak għandu Mirko, għandu waħda 23 years ikbar minnu. Astra? Mela. U kienet il-teacher tijaw. Il-lallu. Rifjutata fil-bidu għax mardiċ temmen li għandhom il-feelings dej xurxin. Ekku. Umbat. Ismani mux easy biex taċċetta. Jiena ma kienx easy għalija biex taċċettajta. U issa di 23 years u kienet il-teacher tijaw. Umbat speċa għalet da issa jisib oħra. Issa. Provat t-telqu l-em. Umbat senna, umbat wara zmin kellu xi 30 għandikun u jkella xi 50 xi ħaġa. U reġaw, they're like, isma, we're made for each other, naqbdu nejxuwa. U għaxuwa. U issa kemm ilhom flimkien ta'? Issa ilhom, ma nafx kemm imma ilhom ġifieri. Immu jajruħ, ħansaqsi mistoqsija. L-nanna u mux il-nanna ġifiri kun hemm dak it-tip. Iżgur ma mis-soċjetà. Eżatt, u jgħidilhom. It's not easy. I think if you fall in love with a woman or a man or whatever, you fall in love with the soul. You fall in love with the spirit. Imma soċjetà sfortunatament mhijiex open-minded hekk ta'. Ġifieri sfortunatament ħambatu mis-soċjetà. Kif tkun il-ħaġa ħataqlaħħa. Ġifieri. Yes. Mala titajċa ġo. Le, kont se ngħid li bażikament it's a journey. You know, it's a journey. Age has nothing to do with it. Naħseb jiena. Qed tirrepeti ħin. Mela, qabel ma ngħaddu l-mistoqsija li li kont se ngħid jiena how easy or difficult is it to find that I don't believe in the one. There are various. How easy, but how easy or difficult do you think it is to find that connection, that unique connection? Imma tistaqsi għal tnejn minn nistaqdem flimkien. I'm asking the panel. So when you have someone and you find it in a person who's 10 years older, 15 years older, are you going to let it go? That's my question. L-ewwel ma titkun taf huwa lilek innifsek. Għax ħafna nies għadhom laqqas biss jafu minn huma bħala individwi. 100%. Malli ssir taf minn inti anka choices jinbidlu tiegħek u you start doing the great choices ever. U għajnejk ishom jinfetħu waħedhom u tgħid il-lallu x'għandi d-deb. Jew il-lallu fiex tħall. Imma l-ewwel tittara lilek. Ħaġa oħra banali li nara l-maġġoranza tan-nies jagħmlu huwa del ħaġa għax jien ma ninbidilx. Dik il-ħaġa hija għax mhix tinbidel inti m'intix qatt ħadd tinbidel għalija jew għalih, inti li ħadd tagħmel inti ħatibqa' inti, imma you develop skill set biex inti tkun tista' pereżempju jekk hi toġoba din u bil-mod ta' kif tagħmilha u tara li ħaġa importanti għaliha. X'għamilt inti? Jien ma bżonn ninbidel jien jew nikser il-valuri. X'kien hemm affarijiet? Rifeqgħu. Nadin qalet li inti għamilt refurbishment għaliha. Asna fun fejn ħanibda. Imma hekk l-iktar ħaġa prominenti forsi. Refurbishment. Ara Nadin. Anka jien X'għamel. Ara jiena ħajdu ħaġa waħda li bdiltu għal xulxin. Mela ħanejt xi ħaġa qabel ma nkompli. Tibbaża ħafna biex inwiġeb lilek ukoll, tibbaża ħafna
il-perspective. Jien perspective waħda għandi u vera tgħinni. Jiena ħajti bbażata fuq kelma waħda, self-growth. Iġbir dak li ħajkolli f'ħajti anke n-nies, dil-mara ħatamel li ġid f'ħajti mela iva on board. Imma it takes time to get there. It takes time, ma issa naf li issa ma ħaġa waħda li bdilt għalih u inta ħaġa waħda li bdilt għalih. Ħaġa waħda li bdilt għalih jiena u li għadni għax jina fissata fuq self-growth. U hekk ngħidlu jiena ngħidlu I want to go, jiena qed nitlaq d-dinja the best version of myself. U jgħinni nagħmilha dik. Imma dik ma tlix bdilt. Mela ħanajdlek, hija xi ħaġa li anke għadni rrid nipperfezzjona aktar. L'attitude. Attitude towards what? L'attitude li għandi, per eżempju, inti bl-affarijiet li tgħaddi minnhom u bil-pain u bil-events u l-hurts li tkun ġarrabt, fimt tradimenti u dawn l-affarijiet, it-tolleranza tonqoslok ħafna. U taħtaf. Taħtaf anke per eżempju u tagħmilha sfortunatament ma l-iktar eżis li għandhom paċenzja miegħek xi kultant. They take it. Which is very unfair. They tolerate you dawk, eżatt. U tinduna u tajlu sojma. Lallu ħafna ninduna. Mela, u mhux talli hekk. Talli ħanejlek x'ngħidu trid. Biex nkun qedtilkom il-verità. Inti ma nafx tiġrilkomx, però jiena iktar ma jgħaddi żmien qisu kull persuna li kelli f'ħajti ħarġu li traits differenti, pereżempju, dattali ħariġ li rabja, dattali ħariġ li attak nervuż. Kollha skoprejt li ħarġu li xi ħaġa. Klod ħariġ li ħanejdilkom x'ħariġ li. ċertu affarijiet li jiena ġarrabt fiċ-childhood. Ma tlekx bro. Sorry. Kompli nadin, kompli. Sejta mistoqsija. Ħalli li lebig. Ejdilu. Claude ħariġli, meta bdejt ma' Claude nifrekwentaħ, ħariġli karatteristiċi li jiena sofrejt fiċ-childhood tiegħi. Ġifieri xi ħadd għamel. So he touched your childhood trauma set time. Jiena kont nagħmillu, issa vera improvjajt. Dak li jien kienu jagħmlu lili. Which I truly hated. U kont ngħidlu qasir it-temmen li qed nagħmel hekk. If you want to share an example, like a practical example, like kont tajjat miegħu kont taħt fuq xi ħaġa. If you want to share it. Mela ħanejdlek, jiena trabbejt ħafna. Il-mami u dadi kienu fitti ħafna. Fitti. U mhux ħanejdlek il-mami pożittiva ħafna. Il-papa mhux daqshekk. Issa inti għandek way kif titrasmettija kelma. Fimt naqblu. Issa forsi ċertu affarijiet ma kienux jiġu trasmetti b'mod tajjeb, jien kont nagħmel l-istess lilu. Pereżempju flok ngħidu, pereżempju isma' għamel darek dritt. Jiena fissata, jiena il-mami jekk rabbietna. Naħseb kollha mbagħad. Dik il-fittaġni. The sins of our parents li jħobbuna żbalji jagħmlu jiġu fuqna kollha. Mitwila sal-qasira jiena kont nagħmel eżatt dak li jiena qatt ma bsart. U l-ħaġa li kont ħatta bi kbira kont ngħidlu illallu qasiret nagħmel li qed nagħmel bħaddadi per eżempju, kont niġġennen għax hija xi ħaġa li qatt marit. Imma normali. Għalhekk sabiħ, allura jiena x'apprezzajt. Appuntu, allura jiena x'apprezzajt. Imma mbagħad il-fatt li daħalu f'ħajtek carves away. Jiena apprezzajt li wan skoprejta dil ħaġa. Ħankun onesta ħadd qatt ma ħareġieli u ħareġieli. Nice. U ħareġieli tiskanta. Mhux nice għalek. Ħareġieli. That's why she needs you. Ħanejdlek appuntu. Ħareġieli ħanejdlek għala. L-ewwel net u kien il-persuna differenti minn dawk li kelli l-previous boyfriends biex niftehmu. Sewwa, jiġifieri kien xi ħaġa kompletament differenti, jiġifieri kalm. Dak il-persuna kwieta, allora li kien anke jqabbadni attak nervuż. Isu bħal meta ngħidu l-good boy li jiena minx imdorrija b'dak ir-rispett kollu, dak il-good boy tefani kompletament u bekk forsi ħareġ. Għax I was never used to this. Dar rispett kollu taf kif. Allura ċertu affarijiet issa laqas kont inkun naf li qed. You couldn't embrace them yet. Eżatt. Until you came, you needed to grow. Sakemm jiena qed tisma' jiena għandi l-imħabba mhux tal-li kien jgħidli ġifieri u mhux biċċajt qed ngħid emozzjona ruħi meta. I know, because you're in love, guys, you're in love. Kemm ħelwa. And it's awesome, you're very lucky. Ngħidlek għala għax kien jgħidli. Love is beautiful.
kien jgħid li tibżax għajjat miegħi ma importax ħaqgħu ħanibqa' tajjena minix ħanitlaq. Mhux ħanagħmel. That is so precious, man. Kif għamlulek ta' mhux ħanitlaq għajjat. That's the best. Imma mhux ħanitilek ta' kif għamel ħaddieħor. Iġifieri anka jien. That's the best. Ħafna u għalhekk jgħidulek li mħabbat kisser kollox. U vera, meta taraf ta' prezza, hekk dik is-sabiħ u irrealizzajt li miegħu jien qed nikber. Qed inneħħi dawk l-affarijiet li jdejquni u m'hemmx isbaħ milli tirriforma ruħek true love. True love. That is something else. Something else. Inċi bdiet, Klod. Daqallek miskin, overhaul. Għajdinna, Klod. Le, jiena ħanejlek. Dejt Odrid żgur. Ma ħanejlek, jiena jekk ħaġa tagħmel il-ġid. I mean, jekk dik iċ-ċuċata x'toqgħod dritt vera tagħmellek il-ġita fl-aħħar mill-aħħar ma tistax tispiċċajek. Eżattu. Fimt fl-aħħar mill-aħħar. Jiena li naċċetta ċertu kritika u niftaħ moħħi fuq ċertu affarijiet għax jiena kelli l-idea antiki pereżempju għax raġel taf kif nista' noħroġ kif irrid u m'għandix sens ta' stil jew m'għandi anke l-biesi u da nista' mmurlek jien naf nikol fine dining bil-hoodie it-tip ta' you live the image of your art. Street of your art. Daw l-affarijiet, ekkont, u anka ma importanix mill-flus laqwa li jenna namel dak li għandi namel u ekku bġejt inseta l-affarijiet ekxuri ta' d-dinja in the hard way. In the hard way. Msamrin. Jekk irrida Carlos, missek inti ma qabel ma staqsin mistoqsija ħan ir-ringrazzjana għal l-Ultimate li dejjem jissapportjawna u għal coffee machine nista' nofrulkom kafe dal-waqt. Nokla għal card design u għal logo, customization dejjem jgħinuna grazzi ħafna sunta għal printing tal-cards, OK Home għal din l-amara tal-ġen, VCT għad-dawl, demejnuna u koll, u CMYK li għamlunna daw il-PVC board. Yes, thank you very much guys. OK Home, aktar minn 99 siġġu xtażel, Panta Road Lija. okhome.com.mt. Take-Two tixtieq tirringrazzja lil Ultimate, Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK. Il-mi ħansaqsi Karl. Jena ħansaqsi waħda l-dit fajna. Għax għandi waħda vera interessanti, għax jena naf il-move għamila u għamil kollu xu, l-effort u għamlu. Mela jena nixtieq tittini. Għandek pick-up line challenge għaw. Irridek toħroq pick-up line, sawa, li kiku kontuża, kiku rajt dil-ġuvni ġobbar ma tafux. Divera. How would you... Pick-up line ġvir sentenza kontu. Pick-up line. Pick-up line, tipo. Tajba, marra. Inti għaw missirek bidwi, għax vera mazza. Imma t-tissib pick-up line. T-tħu tequila qabel. Naħseb u. Tlaqna tequila, guys. Tequila Għandu wahda tajba li. Don't cheat. We're not, listen, guys, we're not teams. I love him because he's a guy. Ma, jina musa tequila jħor ta' l-axħar wieħed. Zom, ħan jihdu jħor. L-axħar wieħed. Dat-tifel, daħħalni fħajja Għandu wahda tajba li. Ma tistax dejna. Le, pick-up line, tittajlu. Cheers, guys. A beautiful conversation. Thank you for coming. Let's keep on doing this. Tittajlu inti għaw, għax int missirek ek, per eżempju. Bil-fors, ek titkun. Le, mux bil-fors. Ta' dik il-level, għax jina minix jek ma' dof. Għamel li tit, man batna jlek wahda. Iġvi kiku rajtu fil-bar. Ejja, pick-up line. Imma nafu diġa. Imma ta' parsi diġa nafu. Speċini saqsejtek dil-mistoqsija. Le. Ta' parsi diġa nafu. Naf minu, ma nafux. Eżatt. Imma naf l-lapes. Tajt il-lista xmazza da' tifel l-lapes, urrid doħroġ miegħu. Kif ngħidha Le, ma tittajlu xi ħaġa. Imma titterżaq leħ tajlu ma' lapes. U tajlu xi ħaġa. Ġieli reħersi għajta di. Għax nitqu bejnietna. Asnaf. Namel dal-effort kollu biex għabbik issa, mel waħdint, kamon. Da biddel ħajtu, sarraġel ġdijt għalli. Senejdlu, għax ovvjament qed nimmaġna li diġa nafu, imma nixtieq inkellmu
Is nixtieq nibda it-tajt inti. Inti għawla, pesa x nixtieqek tiktib l-istorja ta' ħajti. Le, braħazina. Tajba. Inti għawre, pera x-naħseb jek inqaxrek insib ċaġa ħelwa. Lost, l-oħra ta' la, kif ħarġan bihom inqaxrek. Tidelli għada kem ħadet tekki. Telala, rajt straight. Battuwa social media. Għaxin għaxri. Battuwa. Abigail Malli. Għanilek, dik ġiri użawili. Min sharpener jajdu li nqaxru xorta. Mela dik uża, mela tina pick up line on those lines. Kif inita sharpener? Il-lapes, u. Xajdu lek imma? Bieġidu li sharpener, għax jidħol fi sharpener. Ok. Ma fimtiġina. Habib, għanna pick up line li mux ħajinat, pero kunċett huwa. Jem lapes. Senek nifima. Serjeta. Xarper u lapes, Abigail. Mela, għax il-lapes. 1 plus 1 equals 75. No, it's 2. Dawk jajdu li jek jajdu li. Mela fuq tajdu għandek bżon sharpener. Aw, lapes, dik dak pick up line, aw, lapes. Imma t-għandu tisimaw il-verita kieku. Imma jna naqa naiv fuqom daw l-affarijiet. We're having a conversation, don't worry. T-ġalni nissi, dawar naqaw ċeklem. Mela, naħseb nejdlu. Ara, inti l-lapes u naħseb. Tajdlu. Jien ara, ma niflaħx nejt. Għax ta' xar. Ara, inti l-lapes u jien il-sharpener. Xaħġek, per eżempju. Iktar. Inti l-lapes u tamelek xara rajta? Ma xorta ninfix, għala isni nejxa. Le, ma nafxu. Ma nafx nejdlu, ma nafx. Tajdix inti tistħim il-lapes? Tistħi tiflek? Min Klod ma tistħix. Min Klod. Min dak naħseb. Le, min t-nej. Mux it-nej. L-nej tistħi. Ma ħatni jem, jena persuna. Jena tismani, jena persuna. Għada, Carlos, għada tistħi minnu għalija. tafu l-konversazzjoni kif għaddejja. Il-fat li tistħi minnu. Carlos, għati kasi. Sorry, jima, ġbajt nati kasi. Tux tequila iħor. Il-fat li tistħi minnu il-fisser għalija li vera tifansija. Ma jidrux li fan, inti bis-serjeta. Kif ħatibki l-ewwel? Mhux ovvja tiffanza, you're very lucky guys, keep it up. I'm rooting for you. Ħanejdlek iktar mill-fansazzjones. L-Ispanjol di ta' tuxkasa, mhux fansazzjoni. Iktar għajlu kaptu jiena. Oh, sweet. Iktar dik ġanni ek, kif taqbad tajt. I think admiration is part of love. If you don't admire your partner, l-admiration iġġalek tibqa, għax inti mux it's not about looks, it's more than just looks. Għax bil-looks inti ħat idraħ il-bniedem. There has to be a wow factor, tajt wow din persuna. Imma when you look up to a person u ġiba dik minn self-growth, għalek najdlek, jekk il-partner ma jidra fejtħanna f'daqqa wahda. Fissata fuq self-growth, imma vera. Imma vera t-sol about and self-growth naħseb jena teaches you. Iva. To see the things that are not obvious. Meta tkun żgħir go for the obvious. Ekku. Meta tibda tikber tajt. U meta inti you are self kif taqbad tajt, meta inti qed tevolvi bħala persuna u se jibqa' jgħid illa. Il-lana din. Dejjem aħjar, dejjem aħjar. U dik inti trid anke jna fih, pereżempju ngħid illa kemm qed jevolvi qed. Eżempju jiena sa nafu żgħir u nafu step by step u dejjem ngħid illallu kemm tsir raġel, illallu. Dejjem taf kif dik qed nara step by step. Jiena għandna nkomplu, issa inti bistek dalwaqt. Imma l-ewwel jiena ħansaqs il-Klod. Tista' tkun ħbieb mal-ex. Tista' tkun ħbieb mal-ex. Fil-każ tiegħi, jiġifieri x'naħseb jiena. X'taħseb Jien bħala Klod ma nagħmilix. U ħanilek il-għala. Għax jiena tip ta' bniedem li once li jiena tajt. La, sekk. Għax mbagħad jiena. Bħal Carlos, eżatt. Eżatt, għax jiena ma rridx. Ma issa sirtek. Le, niċċajta xaħna ex u jienu Carlos. Le, ma jiena bħala Klod, jiena jekk nerġan, speċjalment jekk nkunu deep u kellna actually affarijiet sbieħ fl-imkien u għarek tkun persuna li at the end of the day, whatever, fimt? Le, nitkellmu fuq relazzjoni. Ma jekk ikun relazzjoni li jkun hemm is-sabiħ u nkunu connected da affarijiet, jien ma rridx li
jerġa' jinfetħu l-feriti, speċjalment eżatt wara, tifhem? Allura inti kompli bħajtek jekk jista' jkun neħħi minn Facebook u minn dawn l-affarijiet kollha ġast biex ma nara assolutament ġejja xirrid il-fejqan komplut. Ħalli mbagħad tiltaqa' wara No, jekk nara darba oħra whatever, imma ċaw baj le, mbagħad speċi ta' għax ikella ma tfiqx men. Jien ma nħossix. Nadine qed tilaq l-ummija mod vera sensuali. Vera tajba. Tajjeb, għandek tajjeb. Inti tkompli mal-ex. Jiena ħanejlek iva ħanejlek għax jiena at this point jiddependi x-xogħol li tkun għamilt inti then again bħala individwu. Issa, inti ħatkun taf if you can take it or not. Jiena fil-każ tiegħi ma l-ex raġel ħanejdu hekk, ma l-ex raġel m'għandix problemi. Ġara li ġara, jiena pożittiva ħafna. Nifmek 100% għaxin bħali. Eżatt, pożittiva ħafna, dejjem ħabba li jiena spiritwali għax inti dik, inti dik, jiena kull naħseb kull intervista dejjem it-tones down għal dil kelma, x'jiena nemmen li bla spiritwalità inti il-perspettivi lej kull topic tal-ħajja, lej kull settur ħadħares lejhom vera differenti. U you will stand out from society ta' ġifieri, this is not a joke, ġifieri. I believe you. Ġifieri will stand out. You will stand out għax inti għandek is-soċjetà tgħidlek Żgur, mela le, ma nibqax inkellmu pereżempju. Ma żomm naqra, jiena meċ li mhux ħankun ħabieb. Jien mhux qed nikkontradixxi. ċirkostanzi ta' kif spiċċat ir-relazzjoni. Appuntu għalhekk qed ngħidlek. Jekk tridu taraw il-xulxin bil-fors. Fimt ċennejt? Fil-kassan għandna t-tifla, Abigail. Ġifieri fil-kassan għandna t-tifla, però jiena nemmen ħafna. Ħabba li jien spiritwali wkoll. Jekk il-ħajja oġoba iġġibna hawn. Kien hemm raġuni. Kien hemm raġuni. Tal-lemu, tal-limtien. Dik. U jiena għandi ħaġa. Ġiblek sarima fil-ħajja. Jiena għandi ħaġa. Jiena għamilt. Xorta nemmen il-binem ikollu tajjeb tiegħu. U xorta nemmen li kien fix-kien kulħadd għandu l-weaknesses tiegħu. Ma jfissirx li jiena qatt ma waqgħet f'xejn għax jiena xi supereroj. Forsi jiena mod. U mod ieħor. Kulħadd għandu tiegħu. Xorta għalija it doesn't define who the person is truly deep inside. U jiena dan il-knowing iġalni nibqa' ħbieb mal-ex. U naqbel, u nifmek. U jiena bħal fis-sens, I amputate, I do it for a reason. Today, meta kont żgħir ma kontx tagħmilha, meta kont żgħir kelli l-ħin. Meta kontx tagħmel. Meta kont żgħir ma kontx napprezza il-ħin. Jiġifieri, jekk jien ħanibqa' nesponi ruħi għal dal-persuna, għal dil-mara, ovvjament fil-kastejja mara. U ħanibqa' nwed. U xi għandek x'taqsam. Ma vera jiena. Mhux biss kien hemm oħrajn. Imma aħna minna wara l-ispiċċjola minna kumpanija flimkien. Dik kieku llum ma nagħmilix. Llum ma jagħmilix. Għax fejn. Għax illum ngħid għandi 52. Ħa nagħmel 4 snin, 3 snin, 6 snin, naqla ġufija, nara ma dak. Le, għaliex inħajżan għax għandi bżonna f'ħajti. Meta kont żgħir ma kontx nirrealizzhom da affarijiet. Kont ngħid my time għandi hija statad, ma kontx naħseb illi jiena dik l-exposure. Ħatweġġak? Tweġġani kelma żgħira. Tweġġani. Illi bidlit il-karattru kompletament. U għamlitni. Eżatt, imma diki. Imma smani. Kien kont iħobb da xogħol u naf illi jiena kreattivament huwa tim inkredibbli. Ara, ħankunu ċari. Jien għamilt ma nafx kemm insenna ngħidlu Karl. We can be the best of friends. Imma tarajiex dak iż-żmien. Imma stenna. U jibqajt naħdem. Kont ibla kont għadni żgħir. Imma jibqajt naħdem għalija u llum il-ġurnata ilu Carlos qegħdin iktar minn aħwa. Ġifieri we are the family. U taqwa meta ngħidu da sada l-għodu qed nagħtu ikonna ħanisfaxxaw ukoll. Eżatt qabel da, tipo ma naħmlux il-xulxin. Dak it-tip. Ma naħmlux il-xulxin, ma jekk inkun għalija u jgħid li hija Malta issa. At this age. Because at this age I know, if I'm going to spend 3 years and I'm kisser, I'm going to be 56. I'm not going to be 35. Iġvinti għettejt, l-way back, kont għettejxa dil-ħagġa taħdem maħħa kisser. U lost, Le, konna gravi. Ma jien nafal xbqajtu. It was tough. Carlos. Jien nafal xbqajtu. Inti probabbli kien ħabba l-passjoni lej il-ħagġa li tagħmlu tnej li intu. Le, ma naħsibx ta'. Vera? X'kienet ħabba l-passjoni ta'kom li għandkom lej il-ħagġa. Le, ma Carlos did not care about that. Kien ħobba Carlos. Back then,
I loved the art. But he loved me more. But back then. Le jideru, u jider li kien iħobba. U ħanejlek, meta tkun Għax inti meta tkun tħobb, you search for a way in. Jina nifmek, għax jina I couldn't let go. I couldn't let go. Naħseb kiku għalli jinnaf stennini, kont nistenna. Muxek. Fimt, ġifiri, jiddependi inti, kemm inti. Kemm jibsa, ostra. Kemm jibsa. Lallu kemm jibsa. Li inti you are submissive, sipo jek jgħidek stenna ħat istenna. Speċjalment għax jiddependi. Ma kienx hemm il-ħaġa ta' stenna. ħankun onest, jina le, minn ħatijaj ma kienx hemm. Le, ma dik ir-rabta ma xaħat li vera tixtieq li inti għamilta di. Imma it was twofold. Ma ħajnek xin il-problema. Kont inħobba ħafna, għadni nħobba sal-lum ma differenti ħafna. Guys, if mu darba l-dejjem di. Thank you. It's a different kind of love. Imma dak iż-żmien mbagħad kien ħaġa oħra illi miegħu jiena u di. When we start working, dak iż-żmien iktar mill-lum. Ara jiena tħalt fil-lista dinja ta' jiena meta tkun żgħar qed kont nara television Malti, ma kellix interess xejn. Jiena tħalt id-dinja because I got the only chance in Malta to tell a story, write a story. Where not a few 20, 30, 400 people jgħu it-teatru, where the whole country could get your freaking message. Was television. U daħlitni fit-television. Ara, ġarali. Jena għada qbat situazzjoni impossibbli. L-unika mod li nistanati dak li jien. Le għal-Claude mena. Was through her. Because let's face it, she's freaking brilliant. But I'm not interested in television. I was never interested in television. I'm a writer, I'm a storyteller. Jena tfani. Ġo kamra, tini karta u d-dejjaqni xal-4 Vera, u tibrilla. Daqsek. Stoqsija sa. Int ħassaqsija. Jien ħansaqsi, ħansaqsi l-Claude. Kif? Sajjajtu li ven, għajd li ejja. Il-Claude ħassaqsija miskina. Naqadib di, Naqadib. Deċiżjoni li dispjaċik li ħadd. Deċiżjoni li dispjaċini li ħadd, naħseb nistansiba. Jew forsi għażla li dispjaċik li għamilt f'ħajtek. Ħalli għalli nemmen jien li kull deċiżjoni u kull għażla ħatalmek. Ħatalmek, eżatt. Imma kien hemm xi ħaġa li forsi vera deċiżjoni li ħadd li vera forsi switek ħażin. Ħanejlek imbagħad by time kombinazzjoni naħseb id-deċiżjoni tal-ħażina kollha li ħadd ġew miftuħin beraħ meta bdejt. Għax imbagħad jekk inti tkun trida l-persuna, bad f'daqqa waħda jibdew jiġu l-affarijiet li inti ma tkunx għamilt jew ma ħdimx fuqhom meta tkun għadek żgħir. Pereżempju il-finanzjarja l-istabilità finanzjarja tiegħek għax tkun tittija iktar minna u tifhemx. Inti meta sirt tħobbilna din, indu ngħid bid-deċiżjoni teħżina li għamilt. Mela. Jiena mhux xi kultant imbagħad dejnejt imma jiena tnobot l-arti issa fimni xennejra. Qed nifmek bro. Għax daqs kemm tfajt input ma qlajtx kemm. Le mhux qed nixtieq nispjega aħjar. Le, Claude, go for it. Qed nifmek. Għax inti bħala artist, speċjalment ġo tal-pajjiż, titfa l-input kemm titfa ma tirċivix finanzjarjament kemm inti da. Allura mbagħad meta tiġi punt. Però mbagħad xorta ngħid grat għax l-arti tatni lila. L-arti laqqatni magħha. Eżatt. Qed tifhem imma mbagħad fehmx qed imma meta tiġi to the practical. To the practical ta' zikka. Eżatt. Stajt naqla kont. Għax aħna fil-verità mhux għax artisti, aħna nies li nafuhom x'inhuma l-affarijiet repetition, preparation, dawk tista' tapplikhom biex insir avukat jien. Nista' napplika biex insir l-aqwa naf. Għaliex għażil mur nażel ir-rep. Intant affarijiet għax inkun inħobba l-ħaġa u verament ikun passjoni leha, inwebbes rasi ma nisma' minn ħadd jista' jkun ommi missier li speċi ta' din mhux ħadd. Ġifieri inti qed tgħid li kienet deċiżjoni ħażina. Li xiex? Li għażilt ir-rep għax jekk saqsietek. Qed tgħid li deċiżjoni li ħadd dispjaċir. Qed jgħid li kienet deċiżjoni sofferta. Ġifieri kieku kellek tagħmilha. Li dak il-ħin ma kienx deċiżjoni ħażina, ma meta ltaqa' miegħek kien duna li ma setax itik kull marit għax għamel dik id-deċiżjoni. Għax Malta l-arti ili. Għax Malta. U li kieku kellek terġa' tażel ġifieri x'tagħmel. Għax jiena mbagħad nemmen ħafna bl-univers. Jekk mhux se nażel ir-rep 99% mhux se ntaqa' miegħek, ġifieri ma nistax ngħid li m'iniex se nażilha, però ġifieri nażilha. Jien naħseb li ħaġa li għamilt messni ftaħt moħħi u qed tisma' ikdem
fimt kif taqbad tgħid fuck it, fimt? U għamel kollox. Full-time job u għamel xi ħaġa biex rap u full-time job. U xi ħaġa biex issostni. Imma kera u li Malta ma nistgħux inkunu artisti. Għax fil-verità inti daqsa qed tistudja, fimt, irid nitgħallem nikteb, irid nitgħallem qabel, u trid iżżomm xahar. Imma issa mbagħad bis-saħħa tagħha mbagħad bdejt niftaħ moħħi, bdejt nara kif ħanamel ħaġa naħseb minn angoli differenti bħal business u dawn l-affarijiet. Għax mbagħad all right, imma x'ħan għamel għax ngħid tkollok aptit bro, tibdilix, għall-ħares nibdew għad il-konversazzjoni. Fimt, ikollok aptit, ġifieri tarmi kollox lem u da. Trust me, we know. Oh, brother. We know. Mbagħad tibda ngħid imma x'nista' nagħmel? X'nista' nagħmel, fimt? Barra minn hekk dik hija parti minnek, diffiċli ħafna toqtolha. Le, mhix ħadoqtolha. U ġieli kellu momenti ta' jimprovajt ġieli kellu momenti fej ngħidu le ta' mhux ħanħallek tieqaf. Jimprovajt noqtol l-artifija. Insa li se nħallek tieqaf. Dal-pajjiż jobsku. Ejja. Jobsku. Ija. M'għandhomx idea. M'għandhomx idea. Jammonta xogħol. Le isma' l-istituzzjoni ma tapprezzax. Eżatt, in-nies il-pubbliku japprezza, l-istituzzjonijiet ma japprezzaw. Eżatt. U imma anyways, that's a big conversation. U għanna l-problema li koll l-artisti, allora. Għandu nisbugaw. U ħadna ftit tequila, u daħt nibdew Pero mbagħad nirrealizza li l-affarijiet li ħaddet nibdew noħorġu. Bdejt nirrealizza li l-affarijiet li anka pereżempju tal-ħwejjeġ. Mess naqattu l-istess ħaġa, x'ma bdejt nirrealizza ma dawn l-affarijiet jgħinuni fl-arti tiegħi wkoll. L-image. Fim ċadnejlek huma parti importanti li inti titiżżomm. Bażikament Nadin vera bidlitek qisu. Ejja, ħafna. U għax jiena bniedem li jew xejn imma jekk inkun irrida l-ħaġa min tixset għandi reżiljenza ġifieri ta' għax peress li emotional taqbad u tgħidhom l-affarijiet eżatt kif huma mingħajr ebda filter ta' xejn, imma ma tistax tinsa. Orajt jiena qlaj dik, imma jiena self-critical li ġifiri blum. Inċi star sign inta? Capricorn. Pali. Ma fimt, u rajt dik mill-iżjed persuna li nixtieq. Mbagħad ħaniġi lura waħdi u moħħi ħajamil li xettamel għal-xiex kemm inti iktar fallutu. Mela, plassek ma rridux ninsew li kellek issir dedi bla ħsieb ukoll. Mela. Jiena dik hija xi ħaġa li tifla tagħha mela. Dak jieħod li ħsieb il-kej isa tiegħu. Mhux ċajta. So beautiful. So very beautiful. Your relationship is so beautiful. Għax għandu l-feminine side u mbagħad ġifieri ninżalu l-kappell. Le, ngħidu l-inner child. Le, l-feminine side ġifieri is-soft side tiegħek. Samela ma' kej. Dik li qed nipprova ngħid jiena. Għandek soft side inti. Ħafna għandu soft side. Alla ħares ma jkollokx. Alla ħares ma jkollokx. If you're not in touch with your feminine side, you're ħaġa fragile. I love the soft side. Speċjalment coming from such a strong male. Yes, beautiful. Beautiful. U meta tara ma' tiegħek iktar u iktar. Ġifieri kellu jsir dedi malajr. And he's doing a very, very good job. You have the last question, babe. Yes. The last question of tonight ħastaqsija Nadine. Mela. Til-mara m'għandix kunċett ta' sex spiċċa l-ħin. Ħansaqsija lil Carlos. Tajba d-domanda l-Carlos, vera tajba. L-Carlos ħanajdlek għala. Vera tajba, għadek ma tax kemmi tajba d-mistoqsija Carlos. ħanajdlek għala, għax Carlos. Mux ħanafili. Itini l-insaqsijielu. Għax. Carlos, inti tant għandek karattru ħelu. U inti, ħelu. Memx raġelu maralik. Ġifiri l-kulħat tħobb u ma kulħat tesprimi, allura jena nishtiq insaqsik. Għed t-prova t-sofini. Għad kellek dubji fuq is-sessualità tijak? Iva, 100%. Ma kellix dubju, ma kellix dubju. Ma kellix dubju. Eżin mux kelli dubju,
Naf, imma l-ġili għaddewlek xi ħsibijiet. Yes. Naf. Yes. Nistgħu ġabina tajt, int qod kwieta. Illi tajt jista' jkun. Għax ħanajdek pereżempju, imma the thing is this, it's not the sexuality. Naf. But I fall in love. Naf. Ħanilek, nisani xi ħaġa I can relate. Jiena my best friend. Inti tant inti bniedem, inti mimli bimħabba, u ġvera, inti bniedem ready to give. I am all. Nara fih jiena. Għalek minn qalbi qed insaqsija. Jgħidik ikun nista' niżżewweġ il-Martin. Ma semmix li semmi, ma kellek istemmi, ma kiku kont mara, niżżewġa għal. Għajdilhom meta konvinċejtek jiena. Imma inti tikkonvinċi. Għajs darba. Provajt tikkonvinċi ħliju. Darba konvinċejtu. Kull boyfriend, jew raġel li daħħal f'ħajjita minn dukon nafa. Naħseb li gay, Carlton. Kif taħseb li gay? Li kum maħħa? Ma kull fajl, kull boyfriend li kella, over the years. U meta tnajdek, kull li forsi wieħed jew tnej, imma naħseb kollha. Xi darba smajta, naħseb għaliex gay jebbi gay. Għax hekk titinin. Il-verità mhux għax taħseb li gay. Il-verità li tanti hija persuna li ġennek li daw fl-aħħar mill-aħħar temmaskola n-nies inti. Di il-lost. X'tagħmel? Mhux temmaskola, kien she's a control freak, she's very driven. M'għadniex ta'. Mux inti saqsejt. Dawk affarijiet tal-ġieli. I softened. Jiena isni raġel, Imma darba jiena ġabitni fistat. Poġġejna u tkellimna għatlu Kellimna, ħawditni. Ħawattu, konvinċejtu. Ħawditni, li jaħseb li u gej. Dan ġviri konna kontadni zaħidu. Ġviri, tlaqna minnem, ġviri, mill-kamra jgħajt. Wara konversazzjoni ta' konversazzjoni twila. Tikkonvinċini. U mort id-dar, xelt li kelli, nixel, rajt li kelli, najt, fejt wara sekinda, leta. Ġembilli għalli imma for a moment. Għalli, imma ma tissew. Għalli jina jili satejna dal-video. Satejna dal-video. Għalli, leta ma naħsibx. I think I put this to rest. Pero, imma konvinċejtu, imma. Għara kemm tajba. Naf, tax, was probably. What is attraction? That is, I ask myself that. Jina, per esempio, one of the biggest reasons why I know I cannot be gay is smell. Jina, smell is very important for me. Kif inxom ix-xarta mara jew xo. Imma jekk ir-raġel jinħasel. Le, forget it. It is deeper than that. It is deeper than that. You can jista' jaqbad indifend ġo għandna vanilla u jiġi miksi bil-coating xorta. Once you get close and personal, something kicks. And I don't think it's a smell. I think it's something deeper. But I think it harks back to the you just know. Feral in us that brings us from the caveman, you know? There's this thing and that doesn't work for me. So, but yes, jiena nemmenek. Jiena, to be a writer, you have to experience. Ħafna. If you start building boxes, you're never going to be a great writer. Give it up. Murħa għanna biħir zaraben. If you're going to start making boxes in your head, you cannot enter the heart and the soul and the veins of a character. And it's risky. Jina niftakar, biex ktib Giselle, ħat riski, mort postijiet u kellimt nis ta' ċertu tip. Biex ktibt l-evangelisti, konna bila ma' nis, illi jina li I consider them beautiful, but for society, seg ma tersax li jom. Pero they were my friends and we had incredible conversations. If you're not ready to go there, don't be a writer. Issa, that works at every level. And kif għal Claude, man. I think don't be an artist. Don't be. I'm saying a writer because I'm a writer. Because don't be an artist is an explorer. You have to be. You have to be. You can't keep yourself back from life. You have to throw yourself into and it's dangerous. And it affects your relationships. It affects everything. Uħsibijiet jaddulek. Għax inti bħalma qed tiskopri hemm barra, qed tiskopri lilek għax inti it starts from you l-ewwel. U għalhekk inti ġieli kellek dubi fuq is-sesswalità tiegħek bil-fors. Għax biex inti kreattiv daqshekk, sinjal li inti tkun analizzajt lilek qabel u ssipruħek il-ħin kollu tagħmilha edi. Eżatt. Issipruħek il-ħin kollu. U meta tkun żgħir ħafna iktar, għax inti meta tkun żgħir you're getting to know yourself. Illumna I know myself. Illumna I don't forget it. Le, I know. I figured out the journey. Imma meta tkun żgħir. Iva. Astaf jekk jogħġbokx il-cornflakes. Jew ċir jew zaħseb wara. Ekku, vera. Il-problema li għandna
And it was necessary. And it's very necessary. Illi we have been given a lot of boxes. I agree. Nalla tawna l-boxes, għax kiku ma tawnix il-boxes, ikollhom rebu saħanet niklu tates u noqtlu l-tfal. Willa, Karl. Jesus. No, as a species, we need rules. But then you have, I always believe that growth is learning how to live within these rules, understanding and living with it, and then doing good. Because then you can have a choice. You can also do bad. Mela. And a lot of people make that choice, so whatever that means, whatever. But as an artist, yes, I have to ask questions. Guys, we have to close. It was an extremely beautiful conversation. Thank you very much. Nadine, I love you. I love you too. I love my guest. You love your guest, Carlos. Għandi ammirazzjoni kbira lejk. Minn qalbi, ħafna thank you minn qalbi. And you have something special, guys. Cherish it. Dejjem etta ġifieri, waħna nsemmukom ħafna. Lema bħala koppja. Beautiful. Thank you. Cherish it. The way you speak about each other and the way you talk to each other. It's not the way you speak. It's the emotion in your eyes. Vera, man. Magic. Vera, magic. It's a privilege. Vera tkun uħdejkom, vera tinħassu. Seħlew. Niftakar li l-ħsattuni meta tuli kontu ġejtu għal-premier ta' Marjen. U tar xeħlew do żewġ teħbib ġew flimkien. Bat ġis fuq inna di għatli aħna din flimkien. Melek kabil. Jek li xinu. Ma kun onesta meta tagħmelek, għaliex ma tistenniex. Għax kontu l-kon ħbib. Mela. Mhux għax ma rajtkomx koppja. Għax għalija għantom kontu ħbib. U tinsix li huma ħbieb u. Le, ma speċa jena isnifrejmi għajtkom ħbib. Le, ma malli għalti, I got very. Jena meta rajtkom għanġu. Ma realizzax, u għabdu għada, għedin fil-kien. Le, isma. Nafkom bħala mużiċi. Pero ma li sirt naf. First thing, I was very excited by it. Second thing, I thought, yes, this can work. Yeah. Ekkat. Istra. Ekkat. Il-lallu. Diħa taħdem. Jiena ħanejlek, jiena xqat fuq, jiena xqat fuq, jiena tant nafdaħ. Nafdajt lilu. Illi bil-persistenza tiegħu ġraddi, għax kieku li kien għalija le. Mistra. Għax jiena tant kelli esperjenza mbagħad li kont wasalt f'punt li qed il-lallu minn jaf il-parents tiegħu x'se jgħidu bum. ħajdu għax ġeneralment aħna neħlu n-nisa min jaf kif ġennitu Iva ma nistax nerġaw nifthomma Carlos jina bis-salon u naf ma nistax nerġaw nifthom min jaf xajdu għax jem time limit għax fil-kontra għax jien istatnejx għadi fimt min jaf xajdu daqsjek Carlos Yeah. Inħobkom, guys. There's one life, guys. Live it, love each other and enjoy. I'm really happy for you guys and thank you, Albi. Thank you, intom mill-qalb. Narkom ġuman diħla, guys. Tiru tekilu ħana le, Thank you very much, guys. Viva l-mħabba, viva l-mħabba. Viva l-mħabba. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Ultimate Nokla, Customize Nation, OK Home, VCT, CMYK.